Fi 3 snin kienu 11,000 persuna li gawdew mill-iskema tal-First Time Buyers. Tarif li kisbet il-Gazzetta Kulħadd juri li mill-2014 meta l-iskema tħabbret l-ewwel darba saru 8,059 kuntratt. In-numru ta' kuntratti huwa iżgħar min-numru ta' persuni li benefikaw fid-dawl li jkun hemm numru ta' kuntratti fejn ix-xerrejja tkun koppja u għalhekk tkun gawdiet iktar minn persuna waħda. B'din l-iskema żgħażagħ jiffrankaw sa massimmu ta' 5,000 euro fuq l-ewwel dar tagħhom. Fl-2014 saru 2,935 kuntratt ta' din l-iskema u gawdew 4,009. Fl-2015 saru 2,905 kuntratt u gawdew 4,043 persuna u sal-14 ta' Diċembru kienu saru 2,219 il-kuntratt bil-benefiċjarji jkunu 2,964. Din il-miżura meqjusa bħala waħda mill-iktar soċjali għalli jagħmel dan il-gvern għax tat ċans lil żgħażagħ li kienu qed jixtru dar għall-ewwel darba servit ukoll biex f'pajjiżna ċaqalqet is-suq tal-proprjetà. Skema oħra li gawdew minna ħafna dik li għal din is-sena naqset it-taxxa biex tkun inċentivata r-riġenerazzjoni tal-villaġġi. B'hekk tnaqset ukoll it-taxxa fuq il-bejħ tal-proprjetà, il-final withholding tax, minn 8% għal 5% għal persuni li se jkunu qegħdin ibieħħu l-proprjetà li jkunu rriġeneraw bini f'żoni ta' konservazzjoni urbana. Minn din l-iskema differenti minn tal-First Time Buyers gawdew 509 persuni. Fl-aħħar jiem, il-Ministeru tal-Finanzi ħabbar li jestenda din l-iskema sa Lulju tas-sena d-dieħla basta li l-konvenju jkun sar qabel l-ewwel ta' Jannar.